bl-aħħar aġġornament ta' ċifra li issa laħqet 409,546 euro. Grazzi mill-qalb. Il-lejla is-siġillajna pass ieħor lej rebħa oħra li sseħħ fid-9 ta' Marzu li ġej. L-ebda rebħa ma tiġi waħida, trid taħdem ħafna għaliha. U għandna triq twila x'nimxu, imma bil-għaqal u bl-enerġija li urejtu l-lejla bil-ġenerożità tal-poplu Malti Wawċi jiena ċert li nistgħu naslu. Nixtieq nirringrazzja lil daw kollha li taw is-sem tagħhom, mhux biss li pparteċipaw billi taw id-donazzjoni tagħhom, imma b'mod partikolari wkoll lil daw kollha li qasmu magħna il-ferħ li ġew hawnhekk, il-volontira, il-membri tal-Kumitati Sezzjonali u l-Ferat u daw kollha li għamlu il-maratona tal-bieraħ suċċess. Jiena inwiet illi b'dak kollu li aħna ġbarna il-bieraħ aħna ħanrodduh lura mhux biss lit-tesserati tagħna, mhux biss dawk illi parteċipaw, imma se nrodduh lura lill-pajjiż kollu b'ħidma politika, b'impenn, bi programm li rtiħares lejn il-futur ta' pajjiżna.